Ebner Ġorġa Kolina wieġeb mhux ħati tal-akkużi miġjuba kontrih u qed jinżamm arrestat fil-ħabs ta' Kordin. Dan wara li tressaq il-qorti u ġimixli bil-qtilu l-istupru ta' Polina Marija Demska. Demska kienet instabet mejta u mnezza minn ħwejjiġha fit-tieni jum tas-sena fi ġnien pubbliku f'Taslima. Akulina ġie akkużat ukoll li żamm tfajla kontra l-volontà tagħha biex tkun imġiela tagħmel xi ħaġa li ma tridx. Ġie akkużat ukoll li fl-istess ġurnata kiser il-bonordni fil-Knisja tal-Balluta f'Taslima. Akulina wasal il-qorti ġo karozza tal-Pulizija għal ħabta ta' 6:15 ta' flaxija u għader jagħmel mossi u xieni lejn il-membri tal-medja mal-wasla tiegħu fil-karozza. Ftit tal-minuti wara għadir fil-qorti biflok abjad marbut monqu u bxaru miżbuħ isfar. E kif daħal fl-awla l-maġistrati in-Farrugia ordna lill-akkużat ineħħidu mill-but. Il-Pulizija spjegat kif l-arrest seħ wara li fit-2 ta' Jannar huma ġew informati l-instab Katavru fil-waqt li ġew informati li kien hemm raġel li kellu ġrieħi żarfidu u kien qed jingħata l-għajnuna medika fi klinika. Huma marru jkellmuh u minn kliem intebħu li kien jaffatti dwar il-każ. Quddiem membri tal-familja tiegħu li dehru emozzjonati fl-awla, l-avukat difensur Dr. Mario Mifsud m'għamilx talba l ħelsien mill-arrest, iżda għamel talba sabiex mill-aktar fis possibbli l-imputat isirlu l-assess jar meħtieġ u fuq dan l-assess jar id-direttur tal-ħabs għandu jiddeċiedi skont il-prerogattiva tiegħu fl-imma istituzzjoni l-imputat għandu jinżamm sabiex bekk ikunu protetti l-interessi kemm tal-imputat iżda wkoll tas-soċjetà Maltija. Il-prosekuzzjoni u l-parte ċivile ma oġġezzjonawx il-qorti laqet it-talba.